Għal-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima, iż-żieda fil-każi ta' vjolenza fuq iż-żgħażagħ hija inkwetanti. Ikkonferma dan ma' Net News huwa stess meta sostna li kwalunkwe vjolenza fuq kull tip ta' ġeneru fil-fema tiegħu hija inkwetanti. Kull meta ikollok rapporti ta' vjolenza ta' kwalunkwe tipu ta' kwalunkwe ġeneru naħseb illi hija xi ħaġa inkwetanti. Mistoqsi jekk jaħsibx li ċertu żoni madwar pajjiżna sarux problematiċi, il-Ministru tenna li f'Malta jeħtieġ li jkollna aktar mezzi li jipproteġu s-sigurtà ta' kull individwu. Dan fid-dawl ta' realtajiet diffiċli li qed naffaċċjaw bħala poplu. Min hawn lid-dinja bħala pajjiż irid ikollna l-arfin illi nifmu dawn ir-realtajiet, nifmu illi għandek postijiet illi jattiraw aktar nies minn oħrajn, allura wieħed ikun preparat b'diversi mezzi, inkluż anke dawk teknoloġiċi, illi jgħinu jew inkella jkunu ta' deterrent għal imġiba li mhix aċċettabbli. Fl-aħħar xhur il-każi u rapporti dwar vjolenza fuq iż-żgħażagħ komplew dejjem jiżdiedu. U ġimgħa ilu id-deputat nazzjonalista Adrian Delija appella għal aktar sigurtà wara li grupp ta' żgħażagħ ħebbew għal ibnu f'Taslima.